120 tifel u tifla f'Malta għadhom kif ingħataw l-opportunità li jitħarġu fit-teknika tal-futbol minn coaches tal-Akkademja Tal-Juventus kif ukoll coaches lokali li għadhom kif temmew kamp ta' taħriġ illi dam 5 tiem. L-etajiet tat-tfal ivarjaw bejn il-5 snin u 17-il sena u t-taħriġ sar bil-prekawzjonijiet kollha imposti mill-Awtoritajiet tas-Saħħa brabta mal-COVID-19. Dan kollu sar grazzi għal ħidma tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu bil-għan ukoll li ssir promozzjoni għall-Gżejjer Maltin barra minn xtutna. Dan huwa wkoll fost sensiela ta' FTEHIM kummerċjali li l-Awtorità diġà għandha ma' ditti u persuni rinomati fil-kamp sportiv, inkluż dak li Malta hija attwalment id-destinazzjoni uffiċjali ta' klabb ieħor rinomat Manchester United. Iċ-Chairman tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Gavin Gulija qal li jinsab ottimist li dan il-proġett se jkompli jikber u jrendi fi żmien li ġej, grazzi għal edizzjonijiet oħra futuri. Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ u l-Isport Clifton Grima qal ukoll li t-titjib u l-iżvilupp tal-faċilitajiet sportivi madwar Malta huwa imperattiv biex inkomplu nilqgħu entitajiet u professjonisti barranin. Il-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli qalet li din hija esperjenza unika għat-tfal u mod ta' kif insaħħu t-turiżmu sportiv pajjiżna bl-għan li jiġu parteċipanti u familji minn barra minn Malta apposta għal dawn l-avvenimenti.